Il-Kunsell Lokali tal-Imsida diżappuntata li xwir tal-poplu Malti bħal mijallajn tal-ħasselin qed titħallaf telqa kbira. Preżentament il-Kunsell Lokali tal-Imsida ġjornat jagħmlu l-manutenzjoni u tindif meħtieġ tal-għajn tal-ħasselin. F'konferenza tal-aħbarijiet is-Sindku tal-Imsida Clifton Grima qal li mingħajr l-għajnuna tal-Gvern il-Kunsell Lokali mhuwiex f'qagħda finanzjarja illi għamel dawn ix-xogħlijiet. Għajn ta' ħasselin illi għandha bżonn numru ta' restawr, għandha bżonn ukoll fondi. U bħala Kunsell Lokali iva lesti nassumu responsabilità. Basta il-Gvern itina l-għodda neċessarji sabiex aħna nkunu nistgħu nieħdu ħsieb ir-residenti. Kif diġà għadna wkoll l-istat ta' telqa li għaddejja, l-istat ta' diżinteress li qed ikun hemm min numru ta' entitajiet governattivi qed iwassal sabiex l-għajn ta' ħasselin meħabba t-telqa tagħha qed tkun sors ta' inkonvenjent ta' residenti. Is-Sindku tal-lokal qal li minħabba din is-sitwazzjoni r-residenti li jgħixu fil-viċinanzi ma jistgħux jiftħu tieqa minħabba r-rieħa ta' drenaġġ u invażjoni ta' nemus. Tkellem ukoll il-kelliem ewlieni laburista l-Gvern Lokali Stefan Bontempo li semma kif dan huwa kasjor fejn il-Gvern qed juri nuqqas kbir lejn il-komunità u appella lill-Gvern ċentrali biex jaqaf jgħaddi biżmil lir-residenti u jagħti l-għodda lill-Kunsell Lokali ħalli dan ikun jista' jaħdem. L-aħħar tindifa lil dan il-post storiku kien 6 snin ilu ftit wara li maġġoranza laburista ħadet f'idejha l-Kunsell Lokali tal-Imsida.